Jason Azzopardi li sikwit jipretka dwar il-korrettezza politika għandu lista sħiħa ta' avvenimenti mħalsa direttament mill-kumpanija ta' Yorgen Fenech, is-suspettat mandant fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia. Dan żvelatu l-gazzetta Illum li rapportat kif qabel l-2013 Azzopardi uża s-servizzi tal-grupp ta' Yorgen Fenech li dak iż-żmien kien id-direttur tal-grupp Tumas. Waqt il-kampanja elettorali tal-2008, Azzopardi rranġa li juża b'xejn, sala u ikel fil-lukanda Hilton. Il-gazzetta Illum u anki l-Maltatoday kitbu kif Jason Azzopardi, bil-pożizzjoni tiegħu ta' avukat li qed jidher għall-familja ta' Daphne Caruana Galizia, fl-2019 kien jaf li Yorgen Fenech kien qed jiġi investigat brabta mal-qtil ta' Caruana Galizia. Xavier Balzan kiteb li huwa ċert li allura Jason Azzopardi irregola lilu nnifsu u qata' rabtiet li kellu ma' Fenech meta kien jaf li dak li kien jakkwista mill-grupp tiegħu kien taħt il-lenti tal-investigazzjoni tal-Pulizija. Sansitra Jason Azzopardi meta waqaf juża s-servizzi tal-Hilton għax kien jaf li Yorgen Fenech qed ikun investigat, minflok mar biex juża s-servizzi tal-lukanda fejn Jonathan Ferris kien imexxi s-sigurtà. Jason Azzopardi huwa l-avukat ta' Ferris li qed ikun mixli bisperġur u ġurament fals fil-każ tal-Grant. Ferris kien suppost qed jinvestiga lil Jason Azzopardi bħala spettur tal-Pulizija waqt inkjesta maġisterjali fuq allegat korruzzjoni u frodi fid-Dipartiment tal-Artijiet meta Jason Azzopardi kien politikament irresponsabbli. 7 snin wara li nfetħet din l-inkjesta għadha ma nagħlqitx. Intant qabel l-2013 ukoll meta Azzopardi kien Ministru u Segretarju Parlamentari taħt Lorenz Gonzi seta' juża meta jrid is-servizzi b'xejn fil-lukanda Excelsior fejn kellu aċċess għal ġim, kamra u kolazzjon. F'dan il-perjodu wkoll Jason Azzopardi kien uża s-servizzi b'xejn ta' John's Garage f'dak li għandu x'jaqsam ma' karozzi u l-kirja ta' sala. Il-gazzetta Illum irrapportat ukoll li sa wara Ġunju tal-2017 Jason Azzopardi baqa' juża s-servizz tal-lukanda Hilton li jinkludi li joqgħod mal-lido u l-pixxina kif ukoll jiekol bufet b'xejn. Ġi rapportat ukoll kif Azzopardi qatt ma staħa minn ħadd, iċempel negozjanti kbar biex jieħu l-affarijiet b'xejn. Meta Jason Azzopardi kien responsabbli mill-artijiet, kien uża s-servizzi tal-kumpanija li kellha parkeġġ fil-belt biex jirranġa l-uffiċċju tiegħu, li ma' kumpanija kellha estensjoni taċ-ċens fl-istess żmien. Taħt Gvern Nazzjonalista, residenti li joqogħdu fid-distrett ta' Azzopardi ġew offruti art pubblika biex jestendu djar tagħhom fejn bħalissa dejja inkjesta maġisterjali li qed tinvestiga fost oħrajn allegazzjonijiet ta' frodi u korruzzjoni. Din il-lista sħiħa ta' servizzi b'xejn u irregolaritajiet ta' Jason Azzopardi tiġi ġimgħa wara li l-istess gazzetta żvelat li Azzopardi mar il-Hilton ta' Tel Aviv u ġiet imħallsa mill-grupp ta' Yorgen Fenech. F'din is-safra Jason Azzopardi kien qal lil martu li jrid imur waħdu biex imbagħad jagħmel lejl ħdejn il-qabar ta' Kristu. Iżda mart Jason Azzopardi qalet li huwa mar ma' sieħba preżenti tiegħu. Intant fuq il-Maltatoday l-editur Xavier Balzan kiteb dwar dik li sejħilha bħala ipokrezija ta' Jason Azzopardi. Balzan semma kif Jason Azzopardi jagħmel żball meta jagħti l-impressjoni li huwa politikant verġni u l-bqija mifqwajn b'affarijiet kontra liġi. Spjega kif Jason Azzopardi huwa selettiv u jagħti l-istejjer li jaqbel lilu. Balzan ċaħat li l-medja li jmexxi żvelat l-istejjer dwar Jason Azzopardi biex tipprova tnaqqas l-attenzjoni fuq stejjer oħra. Din gidba kbira, qal Xavier Balzan.